L-Isptar Ġenerali ta' Għawdex m'għadux wieħed iżolat għalih, hekk kif issa sar parti minn netwerk fermusa. Dan qalitu l-kap eżekuttiv tal-istess sptar Nadine Delikata li fissret kif illum il-ġurnata teżisti ħidma b'saħħitha mal-kollegi ta' Keringrek u San Luqa. Kollaborazzjoni li qed twassal biex it-tlet postijiet jaħdmu bħala entità waħda taħt l-umbrella ta' Vitals Global Healthcare. U biex jimxu l-qudiem fil-kwalità u s-sigurtà offruti bħala partners hemm Healthcare International li jmexxu l-isptarijiet ta' Harvard f'Boston. Dawn qed jgħinuna qed nagħmlu progress qawwi ħafna fuq dak kollu li għandu x'jaqsam ma' kwalità u sigurtà għall-pazjent għaliex qbadna t-triq tagħna lejn l-accreditation, jiġifieri dik il-liċenzja u ċertifikat speċjali tal-Joint Commission International, iċ-ċertifikat li jfisser li l-isptarijiet tagħna joffru servizzi tal-aqwa kwalità. Apparti minn hekk, hemm kollaborazzjoni sħiħa mal-Barts and the London School of Medicine and Dentistry li fil-ġimgħat li ġejjin daqt jilqgħu l-ewwel studenti tagħhom f'Għawdex. Delikata rremarkat kif inbidel il-mod ta' tmexxija. Illum il-ġurnata hemm sistema differenti ta' governanza b'ħafna kumitati li jolqtu s-sezzjonijiet kollha u dan qed iwassal biex ikun hemm sens ikbar ta' responsabbiltà. Mistennija wkoll sistema ġdida tal-informatika. Dalwaqt se jmorru digital, jiġifieri l-isptarijiet se jmorru paperless u t-timijiet li se jitilgħu l-Indja kemm minn hawnhekk u kemm l-isptar ta' Keringrek se jagħmlu 15 l-Indja u jiġu lura u jkunu user champions fis-sistemi tal-IT. Fi kliem il-Ministru Anton Reafolo dan kollu jikkumplementa mal-viżjoni li f'Għawdex ukoll is-servizz tas-saħħa ikun wieħed b'saħħtu u anke kontributur għall-ekonomija partikolarment bis-sem ta' Barts. Għax naħseb hija viżjoni qawwija illi permessa dan il-proġett Għawdex se jigwadanja mhux inqas minn 9 miljun euro fis-sena għal perjodu ta' 15-il sena u dan huwa importanti barra naturalment ir-ripple effect illi sewwa l-iskola ta' Barts kif ukoll l-isptar se jkollu fil-Gżira Awċija.